Fil-jiem li għaddew, Qorti Taljana bagħtet lill-editur ta' Il-Ġurnale Alessandro Sallusti 14-il xahar ħabs wara li sabitu ħati ta' libel kriminali. Fi stqarrija l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin qal li din is-sentenza hija medjevali, bħalma huma medjevali l-liġijiet Maltin li sal-lum għadhom jippermettu li ġurnalisti Maltin jistgħu jinbagħtu il-ħabs f'każijiet ta' libelli kriminali. Malta hija wieħed mill-pajjiżi li għadha tippermetti l-libelli kriminali anke jekk dan jista' jwassal għal ksur tal-libertà tal-espressjoni illi huwa salvagwardjat bil-Kostituzzjoni ta' Malta. F'kummenti lil One News il-kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni José Herrera qal li l-libell kriminali għandu jitneħħa mill-liġijiet tagħna. Allura naħseb li f'soċjetà moderna ma jagħmilx aktar sens illi jkollok libell kriminali. Din is-sena Kumitat Parlamentari apposta iddiskuta l-liġijiet tal-libelli u qabel li għandhom jinbidlu. Madankollu l-Gvern baqa' ma ressaq l-ebda emendi fil-Parlament bl-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jappella ħalli mill-kliem ngħaddu għall-fatti. Jiena għalija l-libertà tal-istampa tant hija importanti għall-libertà illi trid xi kultant iċċedi xi ħaġa oħra. Però again, lanqas il-liġijiet ċivili kif huma llum fuq il-libel ma jagħmlu sens, ġifieri trid tneħħi l-aspett kriminali, però mill-aspett ieħor trid imbagħad is-saħħa drittijiet ċivili għal min jiġi libellat. Brabta ma' dritt tal-espressjoni din il-ġimgħa l-Qorti tal-Appell sabet li l-Bord taċ-Ċensura kellu raġun jiċċensura lil play stitching, deċiżjoni li ġiet ikkritikata mill-artisti Maltin għaliex ħabtet lejlet li f'pajjiżna iddaħħlu liġijiet biex jissalvagwardjaw l-espressjoni tal-artist. Fi stqarrija l-kelliem laburista Owen Bonnici esprima s-solidarjetà mal-produtturi tal-play stitching u awguralhom suċċess għad-deċiżjoni tagħhom li jieħdu l-każ quddiem il-Qorti Ewropea tad-Drittijiet tal-Bniedem. Bonnici qal li din is-sentenza turi l-għaqal tar-riforma illi tant imbotta b'saħħa l-Partit Laburista f'dan is-settur, kif ukoll il-bżonn li r-riforma tkompli u tibqa' għaddejja. Huwa qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja huwa kommess li jkompli din ir-riforma favur il-libertà tal-espressjoni artistika illi hija essenzjali fil-bini ta' Malta Ewropea.